Il-paċi ġib l-istabilta u għalhekk Malta bil-fatti dejjem taħdem favur dan. Kliem il-Prim Ministru Robert Abela fis-Siġġiewi f'ġimgħa li fuq livell internazzjonali baqgħu jiddominaw l-aħbarijiet xejn sbieħ dwar il-konflitt fil-Lvant Nofsani u l-aggressjoni Russa fl-Ukrajna. F'messaġġ ċar Dr. Abela qal kif l-istabilta biss toffri tama ta' futur aħjar lil bniedem u għalhekk Malta kienet għadha u se tibqa' tħaddan il-prinċipju tan-newtralità għax nemmnu li s-soluzzjoni għall-gwerra hija li taħdem għall-paċi. Ma nemnux f'messaġġ inflammatorju illi s-soluzzjoni għall-gwerra tkun gwerra ikbar minn dik li diġà hemm u biex tirbaħ il-gwerra ħbib tiegħi. Mhux tħaddan l-armamenti trid, tħaddan il-paċi. Biex tirbaħ il-gwerra trid tħaddan il-paċi. U nistaqsi jiena kif hawn min bħal donnu jieħu pjaċir aktar ikollu iktar sodisfazzjon jitkellem dwar il-missili minflok ma jitħaddet jew titħaddet dwar il-paċi. Dan qalu anke b'referenza ċara d-dikjarazzjoni li ħafna deskrivewa perikoluża li għamlet l-MP nazzjonalista Roberta Mezzola fejn ġiet ikkwotata tajt li l-Ewropa għandha ssaħħaħ l-armamenti tagħha u tkun lesta għal jinqala. Il-Prim Ministru tenna wkoll kif sa din il-ġimgħa stess fil-Fora Ewropea reġa' wassal messaġġ favur il-paċi hawnhekk semma kif il-Gvern Malti laqgħat talba biex jassisti b'mod umanitarju lit-tfal tal-Palestina. B'referenza wkoll għal fatt li din il-ġimgħa stess il-qajna li ċkejkna sila. Dwar it-traċedja li seħħet jumejn ilu Robert Abela esprima s-soba għat-telva ta' 5 ħajjiet fil-waqt li wera rikonoxximent tal-ħidma tal-Forzi Armati ta' Malta li salvat 29 ħajja. Hawnhekk huwa kellu messaġġ ċar kontra iċ-ċirku kriminali ta' traffikanti tal-bniedem. Qed nittrattaw hawnhekk ma' ċrieki organizzati ta' kriminalità illi huma traffikanti tal-bnedmin illi jesplojtaw il-vulnerabilità tal-bniedem illi jirgbu fuq id-djufija tal-bniedem illi l-mudell tan-negozju tagħhom tal-operat tagħhom huwa li jaqilgħu il-flus minn fuq id-dbatija tal-bnedmin u huwa mudell illi rridu nibqgħu niġġieldulu bis-saħħa għaliex qed iwassal għal ħafna telf u telf ta' ħafna ħajjiet. Il-Prim Ministru qal li din hija sfida li Malta waħedha ma tistax telibha u għalhekk tibqa' qawwija s-sejħa ta' pajjiżna sabiex l-Unjoni Ewropea ma tibgħatx messaġġi żbaljati li jistgħu jiffaċilitaw dan il-mudell ta' traffikar tal-bnedmin. Din il-ħidma konġunta tista' mbagħad iġġib stabbiltà fil-Mediterran u fil-futur tal-bniedem. U dim dan kollu Robert Abela nnota kif Malta dejjem kienet minn ta' quddiem biex tajn meta kien hemm bżonn u kif il-poplu Malti wawċi kien hemm dejjem meta ġie msejjaħ biex jgħin. U nafu wkoll li intom il-koll magħna f'din is-sejħa u kull meta se jkun hemm sejħa għall-għajnuna umanitarja li verament tgħin lil dak il-popli huma min huma biex jiksbu mill-ġdid il-paċi, Malta se tkun qiegħda fuq quddiem nett. Dik hija l-Malta li jien nemmen fiha, dik hija l-Malta illi aħna nemmnu fiha.